Sewwieq ta' mutur spiċċa ferud gravi wara li sofra xi ksur kaġun ta' inċident illi seħħ f'Birkirkara. Il-każ seħħ il-ħamis għal-ħabta tad-9 ta' filgħaxija meta il-pulizija ġiet infurmata b'inċident ta' traffiku fi triq Dunkarm li hija il-bypass ta' Birkirkara. Il-pulizija marru minnu fuq il-post u minn sħarriġ preliminari ir-riżulta li kienet seħħet ħabta bejn mutur misjuq minn raġel ta' 48 sena residenti tal-Pjetà u Nissan Qashqai misjuqa minn raġel ta' 46 sena residenti Witilajn. Is-sewwieq tal-mutur ingħata għajnuna minn tim mediku u ttieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza u ġiet ċertifikat illi weġġa' gravi. Il-pulizija għaddejja bl-investigazzjonijiet dwar dan l-inċident. Daħna kbira deret minn żoni varji madwar il-pajjiż wara li mutur ħannar fil-limiti ta' San Ġiljan. L-inċident seħħ il-ġimgħa għal-ħabta ta' nofsinhar fi triq il-Mediterran. Jidher li n-nirien li żviluppaw minn mutur infirxu għal fuq karozza u karavan li kienu parkjati fit-triq bil-konsegwenza li bdiet tidher daħna kbira. Il-pulizija kif ukoll membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili waslu fuq il-post u sa sagħtejn wara n-nirien kienu kontrollati. Ħadd ma weġġa f'dan l-inċident. Il-pulizija assistew l-CPD f'din l-operazzjoni.